Il-Kummissarju tal-Pulizija illum għamel konferenza tal-aħbarijiet biex jgħid li fil-każ ta' Chris Engerer, missier Cyrus Engerer, il-Pulizija imxiet normali u li ma kienx hemm pressjoni politika. Qal li għal ħares il-korp tal-Pulizija ta' pajjiżna jasal li jagħmel xi ħaġa hekk. Madankollu ammetta li l-kap tas-Segretarjat ta' Lawrence Gonzi, Edgar Galjakurmi, ċempillu biex ikellmu dwar il-każ. Bl-istess Edgar Galjakurmi joħroġ stqarrija llejla fejn jammetti illi jagħmel din it-telefonata. Fil-konferenza tal-aħbarijiet, il-Kummissarju tal-Pulizija qal li Edgar Galjakurmi anke talbu biex il-Kummissarju tal-Pulizija John Rizzo, ikellem l-avukat ta' Chris Engerer biex jiċċaraw l-affarijiet. John Rizzo jgħid li waqt il-konverzazzjoni la risponda iva u lanqas le għal din it-talba ta' Galjakurmi, iżda mbagħad iddeċieda li m'għandux ikellem lill-avukat għaliex ħass li mill-Pulizija kien dieħel fil-politika. Jiena ħassejt li hemmhekk ħanaqbżu l-linja aħna tal-Pulizija u ħanidħlu ferja politika u ma faritx. Mistoqsi dwar il-każ ta' Chris Engerer it-tlieta filgħodu il-Prim Ministru Lawrence Gonzi qal illi hu ma jindaħalx fix-xogħol tal-Pulizija. Jiena gburi li f'pajjiżna immexxi gvern li ma jindaħalx fix-xogħol tal-Pulizija. Kull meta kien hemm xi rapportu jew allegazzjoni ħallejniha f'idej il-Pulizija mingħajr intħil ta' xejn biex jinvestigaw. Lawrence Gonzi insista illi f'pajjiż bħal tagħna il-funzjoni tal-awtoritajiet fosthom tal-Pulizija għandha tibqa' indipendenti minn kull influwenza politika. Iżda ftit tal-ħin wara il-Partit Nazzjonalista ikkontradixxa dak li qal il-Prim Ministru u fi stqarrija ħareġ jitlob lill-Pulizija tispjega kif mexxiet il-proċeduri. Dan għamlu l-Kummissarju tal-Pulizija f'konferenza tal-aħbarijiet illi taf ftit ħin wara din l-istqarrija u li matula ħareġ illi Edgar Galjakurmi, wieħed mill-aktar nies qrib ta' Lawrence Gonzi, kien ċemper lill-Kummissarju tal-Pulizija nnifsu dwar l-istess każ.